Jeremy Camilleri, Malti Franċiż ta' 33 sena li jgħix ħallija, inżamm arrestat wara li wieġeb li mhux ħati għal qtil volontarju ta' Pelinkaja. Dan wara li fissijat bikrin tal-erba waqt li kienet issuq il-karozza tiegħu tat-tip BMW, tajjar u qatel lil Kaja, torkat ta' 30 sena, waqt li kienet miexja fi triq testaferrata fl-Imsida. Min investigazzjonijiet li saru nstab li kien taħt l-effett ta' droga u l-alkohol u għaddaħal bil-karozza f'pompa tal-petrol u f'faċċata ta' stabbiliment tal-ikel. Il-prosekuzzjoni spjegat l qorti preseduta minn maġistrat Joe Mifsud li kien għal-ħabta tas-sija 10 tal-erba filgħodu meta daħlilhom rapport li vettura kienet baqgħet dieħla faċċata ta' stabbilment u li persuna intlaqtet fil-proċess. Spjegaw li r-rapport kien jgħid ukoll li l-istess xufier ħareġ mill-karozza u beda jaggredixxi lil dawk li kien hemm preżenti filwaqt li beda jwaddab il-ġebel. Il-prosekuzzjoni magħmula mill-ispettur Keith Zara u Seamus Woods attakkużah biqtil volontarju fost akkużi oħra. Preżenti fil-qorti kien hemm numru ta' qraba tal-vittma, fosthom oħta u tziju tagħha li kienu viżibilment emozzjonati filwaqt l-akkużat der fuq quddiem sorġut fuq bank jiċċassa bajnejh f'ħofra fil-waqt li jilab subajh. Il-maġistrat Mifsud qasam il-ħsibijiet tiegħu u qal li l-qorti jiddispjaċija li għal darb'oħra hawn każ ieħor ta' telf ta' ħajja u qal li jiddispjaċih jara soċjetà maħsuda għax hawn persuni li jxerdu l-kultura tal-mewt permezz ta' affarijiet bħal alkohol u sustanzi fosthom il-kokaina. Għal illum is-soċjetà qed bagħti l-konsegwenzi ta' persuni li jinġarru mal-kurrent tal-vizzi. Id-difiża qalet li l-akkużat jinsab għaddej b'kura psikjatrika u talbet biex jintbagħat fis-sala forenzika għal din ir-raġuni. Għal din it-talba l-maġistrat qal li mhix il-prassi tal-qorti li tibgħat lin-nies fis-sezzjoni forenzika, iżda malli jintbagħat kordin jibda proċess biex tiġi stabbilita l-kundizzjoni tiegħu. Spjega li skont il-parir tal-professjonisti, id-direttur tal-ħabs minn hemm jiddeċidi f'liema sezzjoni jintbagħat. Il-maġistrat xtaq jiċċara wkoll li s-sezzjoni tal-forenzika mhix sezzjoni fl-Istar Monte Carmeli, iżda sezzjoni li tagħmel parti mill-faċilità korrettiva ta' Kordin. Wara li ma saret ebda talba għal ħelsien mill-arrest, Camilleri inżamm arrestat. Il-każ se jkun qed jiġi assenjat għand maġistrat ieħor biex jingħata bidu għal kumpilazzjoni tal-provi. L-għodwa tan-nhar l-erba wara li tajret Kaja ittieħdet dritt l-Isptar Mater Dei għal kura meħtieġa, iżda mietet kawża tal-ġrieħi li kienet ġarbet. Kienet ilha taħdem Malta għal madwar sena u kellha titlef ħajjita propju f'jum eluq snina. Intant quddiem il-bini tal-qorti l-qraba ta' Kaja minkejja li kienu mbikma xtaq u jwaslu l-messaġġ tagħhom lill-pubbliku fejn qalu kif huma mhux qed ifittxu tpattija iżda li jridu ġustizzja. We cannot understand what triggered the person to commit these atrocities. We do not want revenge, but we want justice, and we will fight so that the justice is served in Pelin's behalf. We thank the Maltese population for being close to us and for condemning what happened. We thank the Maltese police force for their prompt action, which led to the accused being arraigned in court the day after. We also would like to thank Turkish Embassy for their extraordinary support.